Suġġeriment f'sentenza tal-imħallef Michael Mallija qajjem diskussjoni bejn diversi membri tal-professjoni legali. L-imħallef Mallija suġġerixxa li l-membri tal-ġurija jingħataw kopja tal-kondotta tal-imputat. Dan wara li kkundanna l-7 snin ħabs lil raġel li ma nstabx ħati ta' attentat taqtil, iżda nstab ħati ta' vjolenza. Raġel li l-imħallef iddeskrivih bħala bniedem li terrorizza lil Għawdex. Il-Ministru Owen Bonnici ddikjara ma' One News li dan huwa suġġeriment ta' min jiddiskutih. Qal li l-Gvern jiddeċiedi dwar kwistjonijiet hekk wara li jisma' il-fema ta' kulħadd. U l-imħallef Mallija jagħmel proposta fejn qal isma' ejja issa nżidu dritt għall prosekuzzjoni, ċewwa dik illi il-persuna li ħadd iddeċiedi fuq il-fatt u fuq id-dritt ikollha il-fedina penali tal-akkużat qudiemha. Jiena naħseb illi din hija proposta ta' min jistudja u fil-fatt jiena nikkomunika mal-Kamra tal-Avukati biex inkun naf il-fema uffiċjali tal-Kamra dwar dan il-punt. Bħalissa liġi preżenti tippermetti li wara li l-ġurati jiddeċiedu li l-akkużat huwa ħati l-imħallef li jagħti l-pena jkollu kopja tal-kondotta. Minkejja li l-ġurati ma jingħatawx kopja tal-kondotta f'diversi ċirkostanzi fil-qorti ssir referenza għal passat tal-akkużat. Il-kap tad-Dipartiment tal-Liġi Kriminali fl-Università ta' Malta, l-Avukat Stefano Filletti, huwa xettiku dwar is-suġġeriment tal-imħallef Mallija. Ma nistax nikkondividi dan is-sentiment għas sempliċi raġuni li nemmen illi il-ġurati u l-akkużat u l-ġustizzja tirrikjedi illi bniedem jiġi deċiż, bniedem jgħaddi mill-proċess u jinstab ħati biss fuq il-provi li nġibu fil-kawża. Taħsib differenti li mħallef Giovanni Bonello jgħid li qabel ma' Mallija b'mod partikolari meta l-akkuża tixbaħ oħrajn tal-passat. Sostanzjalment naqbel miegħu. Jien jidhirli li f'ċerti każi, forsi mhux dejjem, ma f'ċerti każi, pereżempju, persuna li huwa abitwalment kriminali. Persuna li qed tiġi akkużata bi reat li ġaġi missjupati tal-istess kwalità ta' reat qabel, jew persuna li tajt isma' jimdem sew, persuna li tajt iġġib il-karattru tagħha bħala difiża, il-ġurati għandhom id-dritt ikunu jafu